Il-Prim Ministru Joseph Muscat iddeskriva s-summit li ospitat Malta jumejn ilu li laqa taħt saqaf wieħed seba' mexxejja ta' pajjiżi fin-nofsinhar tal-Ewropa bħala wieħed li ħalla l-frott u li reġa' wera l-ħila ta' Malta. Da b'mod partikolari fejn jidħlu ideat għal-futur tal-Unjoni Ewropea. Lejliet li l-Unjoni Ewropea timbarka fuq numru ta' deċiżjonijiet importanti, il-Prim Ministru qal li f'dan is-summit sar progress f'diskussjonijiet dwar temi bħall-immigrazzjoni, it-teknoloġija u l-innovazzjoni. Għalina bħala pajjiż kienet possibilità oħra li nuru dak li kapaċi noffru f'dak li għandu x'jaqsar mal-idejat fuq kollox. Mux ħanoqgħod nitkellem dwar is-sbuħija ta' pajjiżna kulħadd jafu dan avolja kien hemm żewġ mexxejja li ġew għall-ewwel darba u qalu li nsabu sorpriżi li qatt ma skoprew lil pajjiżna qabel. Imma tajna u għandna kontribut b'idejat x'nagħtu. Il-Prim Ministru tkellem fid-dettall dwar il-Malta Air li qal kif permezz tagħha Malta se tkun tista' tidħol fis-swieq fejn sal-lum m'għandix saħħa tidħol fihom. Spjega li linja tal-ajru Ryanair għandha strateġija Ewropea li minflok ikollha kumpanija waħda fl-Irlanda tifrex fuq 4 kumpaniji fl-Irlanda, fil-Polonja, fl-Awstrija u issa f'Malta. Dr. Muscat fakkar li Ryanair diġà għandha bażi b'saħħitha f'pajjiżna u b'dan l-investiment se żżid l-ajruplani u l-impjiegi. Madankollu għamilha ċara li dan mhu se jfixkel xejn ix-xogħol tal-Air Malta. Fil-fatt qal li għall-kuntrarju l-Air Malta se tkompli tikber u tikkonsolida permezz ta' rotot ġodda filwaqt li pari passu mal-istrateġija tagħha tibqa' taħdem biex issir il-linja tal-ajru tal-Mediterran. Jien nħares il-qoddim li diħħa tkun game changer oħra għall-ekonomija tagħna fejn permezz tagħha ħansaħħu l-linja nazzjonali tagħna u fl-istess ħin ħansaħħu l-qasam tat-turiżmu u l-konnettività ta' pajjiżna. Mistoqsi dwar l-emendi fl-irwol tal-Avukat Ġenerali kif irrakkomandat il-Kummissjoni Venezja, il-Prim Ministru qal li jidher li l-Partit Nazzjonalista inħakem minn negattività ta' min m'għandux idejat. Onestament konfus fuq din il-biċċa xogħol, u nibżar il-Partit Nazzjonalista reġa' inħakem totali minn negattività ta' min m'għandux idejat. B'differenza dan il-Gvern se jkompli għaddej b'riformi li għandu rrieda li jwettaq. U hawnhekk il-Prim Ministru tkellem dwar l-iskema irrestawra darek. Skema li nħatfet f'sija biss u l-miljuni għalija ġew minn flus ta' nies li ħalsu biex pattew għall irregolaritajiet li jkunu saru. Hawnhekk il-Prim Ministru nota li huwa b'dan il-mod li l-ekonomija qed titmexxa, imsejsa fuq viżjoni ta' Gvern li minn problema isib soluzzjoni u joħloq opportunità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.